Id-deputati nazzjonalisti qed jaħarbu jħossuhom skomdi jwieġbu dwar deputati bħal Jason Azzopardi u Adrian Delia li ġie rrappurtat fuqhom li marru jittalbu ħadu rigali mingħand ta' Fenech. F'konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa filgħodu, Claudette Buttigieg għażlet li ma tweġibx fuq il-mistoqsijiet li għamel One News dwar jekk hix komda b'Jason Azzopardi u Adrian Delia u jekk tħossix ipokrita li titkellem fuq ħadd ieħor iżda mhux fuq deputati nazzjonalisti. Minflok ħarbet u talbet lil ġurnalisti oħra jistaqsu. Ma tħossukomx imma ipokriti fuq nies in your house ma jitkellmux dwarhom. Anki d-deputat Stephen Spiteri li indirizza l-konferenza tal-aħbarijiet għażel li ma jweġibx. Buttigieg tilqalu u tnejn flimkien lebbtu l-barra mill-konferenza. Dr. Spiteri, ma ġibtlix il-mistoqsija tiegħi komdu b'nisba Jason Azzopardi u Adrian Delia inti. Grazzi ħafna. Jason Azzopardi kien il-persuna li ħa kamra mħalsa mill-grupp tas-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Yorgen Fenech. Fil-fatt, Jason Azzopardi kienet ħalsitlu kamra minn ta' Fenech f'Lukanda f'Tel Aviv meta dan kien mara l-vaganza minħabba li kellu tiġ. Dwar Adrian Delia kienu semmew allegazzjonijiet saħansitra minn David Take, illum deputat nazzjonalista li Delia ħajew ġie offrut flus mingħand Yorgen Fenech biex tiġi mminata l-kampanja elettorali ta' David Kaza. Fuq dawn l-allegazzjonijiet issemma wkoll Pier Portelli li ġimagħtejn ilu riżenja minn membru tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Pier Portelli kien imexxi l-Midja Nazzjonalista fi żmien li Adrian Delia kien kap tal-Partit Nazzjonalista. Għal dan kollu d-deputati nazzjonalisti qed jibqgħu sikta bħal kap Bernard Grek li l-ħamis ukoll kien mistoqsi dwar dan. Għandek l-eks kap tal-partit Adrian Delia li kien hemm rapporti dwar bdil ta' messaġġi ma' Yorgen Fenech anka wara li sirna nafu li s-sit ta' 17 Black. Għalxiex ma titlobx ir-riżenja tiegħu? Minflok Bernard Grek qalbis li l-iżviluppi li seħħew brabta mal-qtil ta' Caruana Galizia ġraw bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista. Ara ma nilludux ruħna li wasalna bis-saħħa tal-gvern jew bis-saħħa ta' Roberta Bela. Illum wasalna bis-saħħa u bil-konvinzjoni ta' dawk il-persuni tal-Partit Nazzjonalista, tas-soċjetà ċivili. Intant fuq Facebook Delia reaġixxa għal fatt li deputati oħrajn ma ddefendewx u talab lil One News isaqsi lilu dirett wara li b'mod evidenti Claudette Buttigieg u Stephen Spiteri għażlu li ma joħorġux onqhom għalih wara li kien ġie allegat li Delia flus mant Yorgen Fenech biex Kaza ma jitlax fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew.